a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Bratt il-ħajr jew illum niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa ta' kull ma għamel magħna l-mulej fil-mumenti sbieħ tal-ħajja li għaddejna, fil-mumenti inqas sbieħ imma kien dejjem preżenti. Inġeddu il-fiduċja u t-tama tagħna fih għas-sena wkoll li se nibdew. B'dawn il-ħsibijiet ejjew narfu ħtijietna ħaniċċelebraw il-misteri qaddisa. Aħfrilna mulej ta' kemm il-darba ma konniex rikonoxxenti biżżejjed. Ednilek grazzi ta' dak li tagħmel magħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Aħfrilna Ġesu ta' kemm ma ħallejniex id-dawl tiegħek imexxina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Aħfrilna mulej ta' kemm il-darba it-tama tagħna fik spiċċat fix-xejn u sibna ruħna aktar inkwetati minn qabel. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-oli tas-smawiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti rid li fit-twelid ta' ibnek iseħħ il-bidu u l-qofol ta' kull rabta tagħna miegħek. Għamel li nkunu sem mill-wirt ta' Kristu li fih tinsab il-milja tas-salvazzjoni tad-dinja. U li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Uliedi, waslet l-aħħar sija. Smajtu li għandu jiġi l-Antikrist. Issa araw, ħafna Antikristi ġaderu minn issa. U minn dan narfu li waslet l-aħħar sija. Dawn ħarġu minn fostna, imma ma kinux minn tagħna. Li kieku kienu minn tagħna kienu jibqu magħna.
Għalhekk kien jeħtieġ li jkun magħruf li mhux kulħadd kien magħna. Intom iżda għandkom id-dilka mill-Qaddis u dan tafuh il-koll. Ma ktibtilkomx bħalli kieku ma tafux il-verità, imma għax tafuha u tafu wkoll li ebda erq ma jitnissel mill-verità. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Għannu lill-mulej għanja ġdida, għannu lill-mulej fl-art kollha, għannu lill-mulej birku ismu, ħabbru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Flimkien ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Ħajħabbat il-baħar u kull ma fih. Ħajjifraħ ir-raba u kull ma fih. U jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Flimkien ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art. U jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Flimkien ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Il-verb sar bniedem u għammar fostna li dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru u li talla. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Fil-bidu kien il-verb u l-verb kien ma' Alla u l-verb kien Alla. U kien fil-bidu ma' Alla. Kollox sar bih u xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl jiddi fid-dlam imma d-dlam melbux. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni, dan ġie biex ikun xut biex jixet għad-dawl, biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl, imma ġie biex jixet għad-dawl. Dak id-dawl veru li jdawwal kull bniedem huwa u ġej fid-dinja. Kien fid-dinja u d-dinja saret bih, imma d-dinja ma rfitux. Ġie f'daru u niesu ma laqgħux, imma lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru u li talla. Dawk li jemmnu f'ismu, li twieldu mhux mid-demm, anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rieda tal-bniedem, iżda minn Alla. U l-verb sar bniedem u għammar fostna. U aħna rajna l-glorja tiegħu, il-glorja li għandu mill-missier bħala ibnu l-waħdini, mimli bil-grazzja u l-verità. Ġwanni ta' xhieda fuqu meta għajjat u qal: danu li għalih għedtilkom jiġi warajja, imma hu aqwa minni għax kien qabli. Għax mill-milja tiegħu aħna l-koll ħadna grazzja fuq grazzja. Alla ta' il-liġi permezz ta' Mosè. Imma l-grazzja u l-verità seħħew permezz ta' Ġesu Kristu. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma rrafulna l-iben il-waħdini ta' Alla li hu fih dan il-missier. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-Malti jgħid jekk il-bniedem tneħħilu l-kelma x'jibqalu. U dan biex juri li l-kelma ta' bniedem torbot, mhix kelma ta' ċajt, hija kelma li għandha s-saħħa u li inti għandek temmina.
mhux sempliċement xi ħadd qallek xi ħaġa u ma tagħtix kasu. Aħseb wara il-kelma ta' Alla. Il-verb. Kelma li żgur mhijiex se tfalli. Anzi, għal kuntrarju, kelma li maż-żmien saret liben ta' Alla. Kelma li kienet minn dejjem, kelma li tajilna l-mulej Alla l-missier biex sar liben tiegħu stess, kif qalilna San Ġwan illum. Kelma li lilna tatna l-ħajja, kelma mhix vojta, kelma li nislet it-tama ġdida f'kull bniedem li jrid ifittex il-Alla. Id-dawl ġie jiddi fid-dlam u d-dlam melbux, hekk qalilna San Ġwan fil-Vanġelu llum. Ġesu il-kelma tal-Alla ġie jiddi fid-dlamijiet tad-dinja, id-dlamijiet li ħoloq il-bniedem permezz tad-dnub. Imma d-dnub ma tfiex, ma warrabx, ma ċekkinx il-kelma ta' Alla. Al kontrarju, il-kelma ta' Alla qelbet id-dlam. U aħna nafu xi ġifieri, jekk inti tkun f'kamra mudlama u jkollok imqar zokk ta' sufarina u tixelu, diġà tagħmel id-differenza kollha. U din hija il-kelma ta' Alla li tibqa' tagħmel id-differenza kollha għalkemm jipprova id-dlam joħnoqha, iwarrabha. Għalhekk illum qegħdin ngħidulu mulej jibqa' magħna int l-Emanuel. Kienet ukoll it-talba tad-dixxipli ta' Emmaus wara li għarfuh, ibqa' magħna. Tkun it-talba tagħna l-karba tagħna illum ukoll f'dawn il-ġranet biex mul-kelma tal-Alla ma tfallix u tkun f'qalbna. Ma jispiċċawx dawn il-festi u ngħidu kemm ħadna gost, jew kemm lajna rigali, jew kemm għamilna ħaġa oħra u ngħidu insejna l-kelma tal-Alla. Dik il-kelma li trid tgħix fostna għalina biex tibqa' tagħtina t-tama. Tibqa' tagħtina tama ta' ħajja oħra sabiħa li qatt ma tintemm. Aħna din is-sena qegħdin niċċelebraw is-sena tal-ġublew tat-tama. Impoġġu, inġeddu it-tama tagħna fil-kelma tal-Alla li hija kelma soda u għal dejjem. Ejjew issa inresqu it-talb u x-xewqat tagħna quddiem Alla l-imbierek. Għall-Knisja, ħalli tibqa' l-kelma tiegħek mulej fil-qalba tal-ħajja tal-Knisja u l-Knisja permezz tal-Papa, sfijiet, saċerdoti, kulħadd il-poplu tal-Alla jkun xhieda ta' din il-kelma tiegħek fid-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħalli l-kelma tiegħek mulej tkun ukoll kuraġġ qawwa il-kull min għandu xi seta' fid-dinja biex jifhem li hija l-kelma tal-imħabba, tal-verità u tal-ġustizzja li twassal il-popli biex jgħixu bħala aħwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk kollha li iħossuhom taħt il-pis tal-ħajja se jotru biex il-kelma tiegħek tkun kelma ta' kuraġġ, kelma li verament ittihom sens għal ħajja li jridu jibqgħu jgħixu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal ħutna l-mejtin li emnu fil-kelma tiegħek, għexu il-kelma tiegħek biex issa jaraw din il-kelma sħiħa qudiemhom u jgawduk għal dejjem fl-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex fost tant kliem u diskors fil-ħajja ma nwarbux il-kelma li huwa int, il-kelma tal-verità u l-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, int li int il-kelma ta' dejjem,
خلينا نعزوك ونعيشوا بيك فيك ومياك لتعيش بالسلطن على ديم تديم. آمين. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla minnek ġej is-sliem tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bih illum idda qudiemna l-emil tal-aġeb tal-fidwa tagħna għax meta il-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dgħajfa tagħna kisbet ġieħ għal dejjem u bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna seħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smawiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maghfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja
u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-isfijiet l-oħra saċerdoti, il-ministri l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, il-Beati Maltin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu u ridna ngħixu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-dnubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina. U la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistenew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb insellmu nagħtu l-paċi lil xulxin l-aħwa. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Alla danu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, inti tmexxi l-poplu tiegħek b'kull xorta ta' għajnuna fit-tieba tiegħek iqaf magħna issa u għalli ġej biex nitfarġu kemm jeħtieġ bil-ħwejjeġ li għaddu u hekk inħabirku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ngħixu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr U lillah. nixtiequ s-sena tajba l kulħadd l-aħwa. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw bliema għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass pass daqqa notru u daqqa le resqin leh.
noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Nisem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana isma tal-btana ħlesejna u jafmana. Gloria lil-Missier u lil-Iben u lil-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li isma tal-btana. Dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħanna. O Ġesu għafrinna d-nubitna. ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu wkoll illum u nikkontemplaw fil-misteri tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ord u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, Ikkulli titint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikkulli titint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina,
لا تدخلنيش في التجريب بس دهلسنا مداني أمين. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملائمية كم بركاينت فوست النساء امبيرك الفروت الجفتيك جسو قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتانا. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملائمية امبيركاينت فوست النساء امبيرك الفروت tal ġuftijek ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتانا. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملائمية امبيركاينت فوست النساء امبيرك الفروت الجفتيك جسو. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتانا. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملائمية امبيركاينت فوست النساء امبيرك الفروت الجفتيك جسو. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتانا. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملائمية امبيركاينت فوست النساء امبيرك الفروت الجفتيك جسو. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتانا. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملائمية امبيركاينت فوست النساء امبيرك الفروت tal ġuftijek ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتانا. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملائمية امبيركاينت فوست النساء امبيرك الفروت tal ġuftijek ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتانا. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملائمية امبيركاينت فوست النساء امبيرك الفروت الجفتيك جسو. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتانا. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملائمية امبيركاينت فوست النساء امبيرك الفروت tal ġuftijek ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتانا. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملائمية امبيركاينت فوست النساء امبيرك الفروت tal ġuftijek ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتانا. Gloria al Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. كيف كم البدو إسا وديم يبقى الديم تديم. أمين. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma talbtana, dak li twilet għalina li tikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġena l-erweħ kolla u għajn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta s-sinu ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun tint kif issemmek da fl-art. خبزناتا كل يوم أتينا اللوم أغفرنا ذنوبيتنا بقال ما نغفر للمنوهات علينا لا تدخلنيش في التجريب بس دهلسنا مداني. آمين. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملائمية كبيركاينت فوست النساء ومبيرك الفروت الجفتيك جسو. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتانا. آمين. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملائمية كبيركاينت فوست النساء ومبيرك الفروت الجفتيك جسو. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتانا. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملائمية امبيركاينت فوست النساء امبيرك الفروت tal ġuftijek ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتانا. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملائمية امبيركاينت فوست النساء امبيرك الفروت tal ġuftijek ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتانا. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملائمية امبيركاينت فوست النساء امبيرك الفروت tal ġuftijek ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتانا. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملائمية امبيركاينت فوست النساء امبيرك الفروت tal ġuftijek ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتانا. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملائمية امبيركاينت فوست النساء امبيرك الفروت tal ġuftijek ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيات الموتانا. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملائمية امبيركاينت فوست النساء
ومبارك الفرط tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka int fost in-nisa ومبارك الفرط tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa مبارك الفرط tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina li tikun ibnek bħanna. Oġis waħfrina d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u ġilla l-rbiħ kolla, u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-raba misteru tad-batija, meta s-Sinjur tana Ġesu Kristu kien mob bis-salib minant Pilatus għal-Kalvarju. Missirna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Obżnata kull-jum għatina l-lum, aħfrinna dinubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex it-tiġrib izdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija kim birka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija kim birka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana dak li twilet għalina li tikun ibnek bħanna. O Ġesu aħfrina d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erbeħ kolla u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-ħames u l-axħar misteru tad-batija meta il-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina għal dnubietna. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżnata kull-jum għatina l-lum, aħfrinna dinubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex it-tiġrib izdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak
Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja għall-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma' talb tagħna. Dak li twilet għalina li tkun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-irbeħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandu bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, daw għalina dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tal-Knisja, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja għall-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-eżis erwieħ, ħatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu wilqa it-talb tagħna. Kristu wilqa t-talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina.
bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq kull imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel ħtija. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Kenna lina. Tlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna qaddija tiegħek mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida tagħna. Kun int l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Iftaħ bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba l-San Giusepp, slim għalik, ħarris tal-feddej, u għarus tal-Verġni mqazza Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, li fik Marija edet il-fiduċja kollha tagħha, miegħek Kristu trabba bħala raġel. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fil-ħajja ta' dejjem. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzoni, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi ta' Alla. Jitolbu l-Alla għalina. Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek
int li tgħix bis-Sultan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe, Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.